Il-Qorti Kostituzzjonali laqat b'mod proviżorju talba tal-Partit Nazzjonalista għal mandat ta' inibizzjoni fil-konfront tal-Kummissjoni Elettorali. Il-biraħ fil-għaxija l-Partit Nazzjonalista ressa quddiem il-Qorti mandat ta' inibizzjoni u rikors wara li l-Kummissjoni Elettorali maċċettax it-talba tal-istess Partit Nazzjonalista biex tiddikjara nulla l-votazzjoni li saret nhar is-Sibt fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Dan wara li riżulta li f'din il-votazzjoni inxteħtu voti minn persuni li ma kellhomx dritt jivvotaw. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino tal-kummenti tiegħu minuti wara li tressa dan ir-rikors. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-ikbar priorità fid-demokrazija hija li salvagwardjaw il-proċess elettorali bisħiħ. U għalhekk wara allegazzjonijiet li kien hemm nies illi ma kellhomx dritt jivvotaw is-Sibt li għadda fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Aħna din nitolbu illi l-qorti tiftaħ dan il-proċess, tivverifika jekk kienx hemm nies illi vvotaw jew li kellhom id-dritt tal-vot meta fil-verità mhux suppost kellhom id-dritt tal-vot, u jekk jirriżulta l-fatt, il-qorti allura tikkanċella l-votazzjoni tal-Sibt li għadda u torna li din il-votazzjoni terġa' ssir wara li jitneħħew dawk l-ismijiet ta' nies illi mhux suppost kellhom jivvotaw skont il-liġi. Issa l-qorti mistennija tisma' b'urġenza din it-talba bis-seduta skedata illum għat-3 ta' wara nofsinhar. Il-qorti mistennija tagħti s-sentenza tagħha possibilment qabel il-jum tal-votazzjoni ta' nhar is-Sibt.